Il-President ta' Malta George Abela ringrazzja lil kull min ta' donazzjoni u s-sem tiegħu biex l-istrina ta' din is-sena tkun suċċess. Is-somma rekord ta' aktar minn 2.5 miljuni li nġabret fl-istrina issorprendit lill-President. Sorpriż u ferħan. Huwa fatt li l-poplu tagħna mill-istrina tiegħu u rrid ruħa iktar biċ-ċar din is-sena, iktar minn snin oħra. Il-President qal li d-donazzjonijiet baqgħu deħlin anke wara li spiċċat l-istrina. Huwa qal li din is-sena n-nies għamlu l-istrina tagħhom għaliex fehmu u raw bajnejhom min qed jibbenefika mill-flus u kif dawn jiġu allokati. U dan grazzi għal persuni li bbenefikaw mill-għajnuna tal-Community Chest Fund li insistew huma stess biex jagħtu l-għajnuna tagħhom fl-istrina bħal Clayton li kien soldatu li kellu inċident u Michael li tilef lill-ibnu. Il-messaġġ għal George Abela huwa li kulħadd huwa intitolat li jkun bħal ħaddieħor għaliex il-ħajja hija sabiħa. Minkejja temp xejn favorevoli l-fatt li l-istrina saret tal-ewwel darba fil-Palazz tal-Verdala kienet attrazzjoni minna nnifisha. Il-President qal li permezz tal-istrina il-poplu Malti Wawċi esprima sentiment li għandna nibżgħu għalih. Rajt illi meta l-poplu ttieħ kawża ġusta, il-poplu jrid l-għaqda. U ħdimna biex ikun hawn din l-għaqda b'din l-attività u attivitajiet oħrajn illi jgħinu biex il-poplu tagħna jersaq il-qudiem jkun ġeneruż. Fix-xhur li ġejjin il-Qorti Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem mistenni jisma' l-każ ta' Joanne Cassar. Cassar li saret mara wara intervent kirurġiku ilha mill-2006 għaddejja b'battalja legali biex tingħata dritt li tiżżewweġ. Joanne Cassar resqet il-każ tagħha fil-Qorti Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem wara li l-Qorti Kostituzzjonali ta' Malta bidlet id-deċiżjoni tal-Primawra tal-Qorti Ċivili u ċaħdidilha id-dritt ta' żwieġ. Il-Qorti Kostituzzjonali qalet li fis-sitwazzjoni li tinsab fiha llum Cassar la tista' tifforma sħubija ma' raġel u lanqas ma' mara. Imma dan mhux minħabba reġistru ta' żwieġ, imma minħabba nuqqas ta' liġi li taħseb għal forma ta' sħubija ta' ħajja għal minhu fis-sitwazzjoni tagħha. L-24 ta' Diċembru, tard filgħaxija d-Deputat Nazzjonalista Franco De Bono jwissi lil Lorenz Gonzi li jekk mhux se jżomm kelmtu sa tmiem din is-sena ma jaqsamx il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern f'żewġ ministeri separati mhux se jagħti l-appoġġ tiegħu lill-Gvern. Id-Deputat Nazzjonalista jiżvella li l-Prim Ministru wiedda lilu b'mod personali f'telefonata li kellhom bejniethom fit-tmiem ix-xahar li għadda. Dan iżduha biss l-aħħar minn sensiela sħiħa ta' episodji li fl-aħħar xarejn u nofs għal darb'oħra kixfu beraħ l-instabilità tal-Gvern ta' Lorenz Gonzi. L-ewwel sinjali ħarġu fil-pubbliku lejn nofs Ottubru. Il-ħamis 13 ta' Ottubru, Franco De Bono jiddikjara li kien qed jikkunsidra li jastjeni fil-vot dwar il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni fuq ir-riforma fit-trasport pubbliku. Il-ħamis 3 ta' Novembru, l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista jirrakkomanda lid-deputati kollha nazzjonalisti biex jivvutaw kontra l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni. De Bono iżda ddikjara li ma kien se jkun kompliċi ma' dawk li rridu jagħmlu farsa mid-demokrazija. L-għada l-ġimgħa 4 ta' Novembru diskussa l-mozzjoni dwar ir-riforma fit-trasport pubbliku. Franco De Bono jastjeni il-mozzjoni ma tgħaddix bil-vot tal-Ispeaker. Lorenz Gonzi jippreżenta mozzjoni ta' fiduċja fil-Gvern tiegħu. It-tlieta 8 ta' Novembru filgħodu, Franco De Bono jippreżenta fil-Parlament mozzjoni privata bi 22 punt dwar riformi fl-oqsma tal-ġustizzja u l-pulizija. It-tlieta 8 ta' Novembru wara nofsinhar jgħaddi l-vot ta' fiduċja fil-Gvern. Lorenz Gonzi jiddikjara li l-maġġoranza tal-Gvern tiegħu hija waħda stabbli. It-tnejn 28 ta' Novembru, il-Ministru Carmine Fsud-Bonnici jippreżenta abbozz ta' liġi dwar riformi fl-oqsma tal-ġustizzja u l-pulizija. De Bono jiddikjara li għalih dan l-abbozz mhux aċċettabbli. Il-ħamis 1 ta' Deċembru, Lorenz Gonzi ħabbar fuq Net Television li wara proposta ta' Franco De Bono li jiddeskrivi bħala valida ħafna kien qed jikkonsidra serjament li jaqsam fit-tnejn il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern. Is-Sibt 3 ta' Diċembru ikunu approvati l-estimi tal-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern. Iktar tard De Bono jisvela li kien jivvota favur biss fuq il-bażi li l-Prim Ministru jwettaq dak li wedu b'mod personali u li mbagħad ħabbar fuq Net Television. Wara kważi 3 ġimgħat li fihom iżda ma sar xejn, il-Backbencher Nazzjonalista l-24 ta' Diċembru jikser is-silenzju u jagħti ultimatum lill Prim Ministru li lest ma jibqax qed jappoġġ lill-Gvern. Ultimatum li issa jonqos biss 4 ijiem biex jiskadi. Uffiċjali tal-Pulizija jinterrogaw total ta' 14 persuna brabta ma' żewġ każijiet ta' daqqiet ta' sikkina li seħħew f'Oxford Street, Londra. Din it-triqija meqjusa bħala l-iktar waħda li tattira nies liha fi żmien is-sejls.
L-ewwel każ seħħ kmieni wara nofsinhar għal ħabta ta' satejn sinkwart viċin l-istabbiliment Foot Locker. Il-ġuvni ta' 18-il sena miet fuq il-post. F'inqas minn 5 sigħat wara viċin Oxford Circus, ġuvni ieħor ta' 21 sena ingħata daqqiet ta' sikkina f'koxtu. 3 persuni qed jinżammu arrestati brabta ma' dan il-każ. Sissa qatt mhux magħruf jekk iż-żewġ każijiet kinux relatati. Breakfast with Santa organizzat mill-Playmobil Origina wara l-attakki tal-11 ta' Settembru. Fil-miliet ta' wara dik il-ġraja kera ġiet organizzata din l-attività l-ewwel darba bilan il-juru l-tfal il wara kull tempesta hemm salla. Għall-attività ta' din is-sena kienu preżenti ma' 80 tifel u tifla fl-etajiet bejn 3 u 8 snin. F'atmosfera ferriħija, jumejn wara l-miliet, is-suġġett fuq fommhom kien wieħed. X'rigal għalaw din is-sena minn Santa Claus. Ġabli piano, ġabli kamera u ġabli computer game. Ice Watch. Ice Watch u umbrella. Tibli kartolina u mbattħada u tibdiet għalek għammi sabiħa għalli nħobbu. Għon meru computer. Għattu il-soldati minn ċajna ġabli Nintendo DS bu 100 games. Kollox ta' Gladiator. Kif tkompli tqum id-diskussjoni dwar is-sinifikat veru tal-miliet, staqsejna l-tfal preżenti xi tfisser għal-jom din il-festa. Li neħu gosbi regali jagħtuni u nħobb meta jiġu Santa Claus bil-lejl u li mmorru li qudiesa. Ferħu għaqda. Baqda u ferħ. Risalik. Joġobni ħafna, wara kismu ż-żejja minħobbu, nasilu l-ħalib u l-galettina. Waqt l-attività Breakfast with Santa tfal ħadu sehem f'numru tal-op interattiv u magħhom ingħaqdu wkoll karattri tal-Playmobil. Fit-tmiem l-attività, Santa Claus qassam rigali l kull tifel u tifla illi kienu preżenti. Ħadd gost bir-rigali!